Mela, illum insellmilkom l-ewwel net programm speċjali u programm li deċidejna nintellaw fuq il-kriżi Daniel Ricciardo, daqstant merħba lilkom li l-lejla qegħdin issegwu dan il-programm speċjali. Kif qegħdin taraw illum mhux se nkun qiegħed irredden waħdi il għaliex miegħi għandi nistgħu nidu hekk żewġ taħbieb illi wkoll ġieli deru fil-programmi tagħna fil-każ ta' Wayne Mikallef illi huwa wkoll wieħed mill-korrespondenti tat-tim tal-Kamra Sportiva u illum konna qegħdin nitkellmu u xtaq ukoll li jingħaqad magħna l-editur tal-paġna Zarb Times u l-moderatur tal-Kamra Dilettanti Maltin tal-Formula 1 Andrew Zarb illi wkoll nixtieq nirringrazzjahom talli l-lejla ser ikunu qed iżommu l-kumpanija f'dan il-programm Wayne Mikallef illi wkoll huwa l-editur tal-paġna Ħajjitna Sport illi inħeġġiġkom biex issegwu sew Zarb Times kif ukoll Ħajjitna Sport apparti ovvjament il-Kamra Sportiva. Qabel xejn, Wayne Andrew, kif intom? Jiena tajjeb, grazzi, nirringrazzjak tal-lejla ftemna biex nagħmlu dal-programm. Pjaċir tiegħi? Dak laqwa, jiena tajjeb, grazzi. Nittama li inti tajjeb ukoll minn daqshekk. Mhux ħażin, Wayne, inti. Kollox sew minn naħati nirringrazzjak tal-li ġejt stedintni għal programm ieħor minn tiegħek. Nispera li l-spettaturi jitsabu tajbin ukoll. Mela, kif naħseb ħafna minnkom indunajtu d-darba ser nkunu qegħdin niddiskutu prattikament it-terremot ħansejjaħlu hekk il ħakem it-tim tal-McLaren matul dawn l-aħħar ftit ġimgħat il-kustjoni Daniel Ricciardo illi prattikament b'dispjaċir kbir kolli ngħid illi id-diżappunta lil ħafna partitarji tal-McLaren fosthom jiena wkoll illi mhux se niddejja ngħid Ricciardo kont qiegħed nistenna ħafna żjed minn għandu minkejja l-fatt illi f'Settembru li għadda irnexxielu itina dik ir-rebħa famuża ġewwa Monza, rebħa li tant tajjad biha l-famuża a casa loro li mbagħad minn hemm kulħadd jaf x'ġara. Biss sfortunatament titrakka ma tantx ħanejdu hekk tat raġun lil min bħal kien qed jemmen li Ricciardo kien se jkun il-bniedem li kien se jgħinna naqbżu il-livell għal biex niġu wkoll it-timijiet ta' fuq ironikament dak li konna qed nistennew minant Ricciardo qed narawh minant Lando Norris. Biss qabel xejn ħalli noħnoqgħod wkoll il-fatt li hawn Wayne u Andrew llum anke minħabba l-fatt li għandna żewġ partitarji ta' żewġ timijiet differenti li huma Wayne mal-Alfa Romeo illi wkoll qed jinġildu mal-McLaren għal raba' post din is-sena filwaqt li hemm Andrew Zarb supporter tal-Mercedes illi wkoll ħajkun qed jgħid tiegħu minn barra fuq din l-kustjoni. Jekk hawn min jixtieq jgħid tiegħu fuq dak li kollha niddiskutu hemm is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa apposta u tajjeb illi wkoll intom min irid jinteraġixxi magħna. Andrew Wayne ħanibdew minn hawn ma naħseb illi ħadd ma stenna illi Ricciardo nistgħu ngħidu hekk ser ikun f'Roma fil-tim Milwaukee le? Daniel Ricciardo kull se kulħadd stenna ħafna ħjar minn għandu huwa sewwieq ta' li rebaħ diversi tliela u kien jikkompetilu sew il-Max Verstappen li issa nafu għawet mill-aqwa xufiera li fil-Formula 1 bħalissa. Id-diżappuntani bil-kbir għax bħal met ma' Red Bull fl-2018 għalkemm kien staġun sfortunat ħafna għalih, rebaħ żewġ titliela meritament u saħansitra ngħid li Marrano alla volja ma kellux il-makkinarju biex jirbaħ it-tliela xorta waħda impressjona. Fil-fatt kiseb ġiex podiums fl-2020 għandiku fil-Nürburgring u fl-Imola. U kulħadd
stenna li ma' McLaren kienu qed jagħmlu rebuilding tajjeb ħafna. Meta tikkomparahom fejn kienu fl-2017, allura kienet loġika li Ricardo eħalli li Renault fl-2020 biex jingħaqad mal McLaren, kienu tim li għadhom kemm ibidlu għal Magni Mercedes u kien ħajkun hemm regulations il-ġodda. Jiġifieri għal Daniel kienet opportunità biex forsi jirbaħ dak il-kampjonat tas-sewwieq għażda jista' jkun li din il-ħolma spiċċat fix-xejn. Fil-Formula 1 qatt ma tista' tgħid iżda qed nara impossibbli jiena. Fil-fatt, Andrew tajb ngħidu wkoll illi Zac Brown il-mexxej tal-McLaren kien diġà ipprova jagħmel attenta tal-Ricciardo fl-2018 qabel ma dan iffirma ma' Renault mingħajr ma ninsew ukoll illi Ricciardo kien anki msemmi mal-Ferrari fl-2020 meta kien hemm dik it-taqtija bejn Sainz u Ricciardo min kien se jieħu post Vettel. Però inti min-naħa tiegħek il-kummenti tiegħek fuq din il-kriżi l-ewwel qabel ma nibdew naffrontaw diversità miljoni. Huwa minnu kif qed inti li Zac Brown kien ilu jimmira għal Ricciardo fit-tim, biss naħseb m'hemmx fejn iddur, dis-sena u nofs Ricciardo fit-tim kienet diżappunt għal kulħadd, għal Ricciardo personalment, kif ukoll għat-tim u minn barra l-momenti u l-momenti li hemm ma rnexxitx kif xtaq, u ejja nkunu onesti, all right? X'taħseb li kienet ir-raġuni, Drew? X'naħseb li kienet ir-raġuni? Ara, naħseb inkunu qed nisbaljaw jekk ninsew il-prestazzjoni ta' Lando Norris. Lando Norris għalija wera li huwa sewwieq tajjeb ħafna f'ta' sentej minkejja kemm kien diżappuntanti Ricciardo, naħseb ma kunx sejjer żbaljat jekk ngħid li Lando Norris kellu prestazzjoni tajbin ħafna f'da sentej. Naħseb għalfejn ma rnexxiex hemm diversi fatturi. All right, sa punt fil-bidu tippretendi li sakemm jadatta forsi ma jirnexxiex ibati naqra fil-bidu, però forsi l-feedback daqsxejn batut, forsi minkejja kemm ton feedback u issu l-working relationship mhix eżattament dik li għandha bżonn tkun biex vera dik. Forsi Ricciardo ġie f'punt fej kien komdu wisq fil-karriera tiegħu nazzarda ngħid. Hemm konsti għaw min Kien komdu, ma rridux ninsew li dana kien ġej minn sentej mar Renault fejn ma kellux karozza. Ħanejdu hekk kienet qed tiġġieled tal-kampjonati, kważi Renault kienet qed tiġġieled fil-midfield bħalma kienet. Ar-raba post, il-ħames postu. Però ejja mmorru lura fl-2018 attwalment. Ricciardo kien għadu ma' Red Bull. Kienet qed tidher li Max Verstappen kienet jaqbad konsistenza enormi u kienet ovvja li beda juri sinjali li kellu l-potenzjal biex iva jkun ċempjon tad-dinja jekk il-karozza tieħu fil-fatt sar ċempjon tad-dinja s-sena l-oħra u jidher well set li jerġa' jkun il-World Champion dis-sena. Ricciardo x'għamel? Ma qalx jiena ħanati kollox biex nisfida u nuri li jien l-aħjar kontra Max Verstappen li nafu kemmu tajjeb. X'għamel? Issa taqbilx miegħu jew le kif qal Christian Horner, Ricciardo ħarab mill-isfida fil-verità. Allura dik fattur number one. U sa punt mid-dera Renault offrewlu ħafna flus għal dak it-tim. Offrewlu ħafna flus biex imur hemm u jidher li oġbu l-flus u l-isfida forsi dik jista' jkun diġà sinjal ta' nuqqas ta' ambizzjoni. Jiena ma nistax il-fatt ukoll li qegħdin morru fuq l-2018. Danny Rick beża mill-fatt kien ġejja l-Honda wkoll
li kulħadd jaf. Jista' jkun li ma kellhomx xi track record proven, ngħidu kienu Bħal ma nafu sew is-supporters tal-McLaren u dawk ta' Fernando Alonso. U infatti għaw min skanta li Red Bull marru mal-Honda, ħalli għali fil-verità jiena ma konx daqshekk sorpris għax kien jaqblilhom. Imma jiġifieri minn daqshekk diġà beda ma' Renault all right, minn hawn minn hemm kien okay, ma kellux il-karozza, imma għamel biżżejjed biex juri li kontra żewġ teammates li kellu għax ma ninsewx li fl-ewwel sena kellu il-Nico Hülkenberg miegħu u t-tieni sena kellu l-Ocon. It-tnej rebaħ komdu kontrihom u naħseb jiena sa punt kien nisu komdu hekk. Ma kienx hemm dak ix-xaħat li vera itih il-kedda palma sa punt kien itih Max Verstappen kieku. U ma ġi mal-McLaren. All right, it-tim kien jidher on the up, kienu l-2019 u l-2020 kienu snin tajbin, qabdu traġett tajba. Biss jiena naħseb għalija Carlos Sainz il-fatt li telaq kienet telfa għal McLaren, għalija kienet telfa għax Sainz kien Ikolli naqbel miegħek anki dan minħabba l-fatt li Brown kien diġà qal li Sainz kellu kuntratt itwal u fil-ferma tiegħi Sainz u Norris letteralment iġġeljaw flimkien il-famuża. Kien hemm tim maqut tajjeb li għadhom Sainz għadda li Norris Ekku, sfidaħ id-dark tej u. Sfidaħ bejn u għaddieħ. U għaddieħ eżatt. U ġi Ricardo u ġi sfat dominat minn Lando Norris. Naħseb ħaġa li kixfu daw dis-sena u nofs sa Ricciardo ma' McLaren u jien li rajt is-sentej ta' Carlos Sainz ma' McLaren illi forsi Sainz huwa sewwieq kapaċi forsi jadatta aħjar minn Ricciardo. Ricciardo naħseb għandu tendenza li il-karozza tkun very to his preference. Pero Ricciardo naħseb aktar mill-li maddattax mal-karozza, aktar maddattax għat-tim. U jista' jkun ukoll. Jista' jkun għal-fatt li meta kien ma' Red Bull qed ngħid qabel ma' ġie Max Verstappen ġifieri fl-2016-2015. Eżatt. Is-sewwieq li rridu jiżviluppaw fuq Red Bull wara l-talaq Sebastian Vettel kien Daniel Ricciardo u kien iċ-ċentru tat-tim. U żgur. X'kien ra li fl-2018 in-number one tat-tim kienet ixaqleb lejn Max Verstappen bħalma għall-corner ħarrat mill-isfida. Ma naħsibx fl-opinjoni tiegħi, ma naħsibx li Daniel Ricciardo talaq minħabba l-Honda bħalma semmejtulkom għax mar-Renault nafu ġara fl-2018 kellu visibilju retirements u nazzardajt li dak l-istaġun li Renault kienet magnar mill-Honda. Jiena ma nazzardax ukoll laqgħet insemmu s-sensila tartiri li Ricciardo kellu mar-Renault. Illi kulħadd jaf kif spiċċaw ħażin ir-Red Bull u Renault. Speċjalment dawk li raw il-sensiela Drive to Survive jafu eżattament x'jien ngħid. Anke jekk ma rajtx Drive to Survive kienet ovvja mill-botti u l-kummenti li kienu jgħaddu. U ma niskludix li kien hemm xi tip ta' sabotaġġ biss biex ukoll nitkellmu naqra wkoll sa dan it-tant insellem lil min ukoll qiegħed jara l-video rajna lil Mario Farrugia hemm ukoll Clayton Zammit illi nsellem lil Clayton iċ-ċomba wkoll li qegħdin iseguna. Komplu wkoll għad-dokumenti tagħkom fuq dan kollu qegħdin niddiskutu u hawnhekk se mmorru għall-ewwel slide illi biħsib nintella hija bl-Ingliż għax xtaqt inħallija bil-kummenti testwali ta' l-oriġini ta' din il-bomba li faqqat appuntu f'Mejju li għadda fil-ġimgħa tal-Grand Prix ta' Monaco meta il-mexxej Zak Brown tal-McLaren tkellem ma' Sky Sports F1 u għalilhom dal-preċiżi kelmiet li ħanqleb ukoll għal-Malti.
Lando definitely has an edge. We obviously would like to see Daniel much closer to Lando and have a good inter-team battle. Daniel is just not comfortable yet with the car. U għamna kan nġa kumment ċar illi il-team jixtieq illi jara lil Ricciardo żjed viċin ta' Norris u ikun hemm sfida tajba, Daniel għadu mhux komdu fil-karozza. We are trying everything we can, and again, it was a disappointing weekend, referenza għal Grand Prix ta' Spanja. Hemmhekk, short of Monza and a few races, it has not met his or our expectations of what we are expecting. Ta' Monza u xi ftit tliela oħra, Ricciardo ma laħaqx l-aspettattivi fil-fatt ukoll fil-Grand Prix ta' Spanja. Norris spiċċa 8 u kellu tonsillite akuta u Ricciardo kien spiċċa 12. Issa qabel ma nibdew nitkellmu fuq din il-bomba, anzi ħalli nurikom ukoll grafika oħra bil-head to head. Sissa qed nitkellmu sal-aħħar telli għalli kellna ġewwa l-Awstrija ta' Ricciardo u Norris u d-distak jidher evidenti hemmhekk fejn il-punti huma 58 għal Norris u 16 għal Ricciardo. L-aħjar pożizzjoni Norris kiseb podju fejn wara Ricciardo l-aħjar riżultat tiegħu kien is-sitta. Jiġifieri hija ovvja anke jekk tara l-medja ta' pożizzjonijiet li spiċċa Norris kienet 8, il-medja l Ricciardo kienet 12, jiġifieri l-distak bejn iż-żewġ sewwieqa jidher evidenti. Jiena personalment ngħid tiegħi l-ewwel u mbagħad ukoll nħu naqra l-kummenti tagħkom intħu jiena kif rajtek il-kummenti tal-mexxej bil-Maltijiet paqqat. Għaliex kont qed nistenna minn ħin għall kummenti hekk u perfettament bilt ma laqal Brown illi ukoll Ricciardo kien qiegħed jiddeludi bil-kbir anki akkontrarju ta' Norris anki ġieli rajna tliela fejn sezzjoni ta' kwalifiki fejn konna naraw il-Lando mal-ewwel sitta u l-Ricciardo li kemm jikkwalifika għat-tieni sessjoni ta' qualifying u d-distak dejjem kien qed ikun sekonda saħansitra ġieli illi huwa wkoll ħafna u kif qed ngħidu mhux mistenni. Wayne, inti minn ħatijak, kif rejda kull kummenti ta' Zac Brown, x'kienet l-ewwel reazzjoni tiegħek? L-ewwel ħaġa li laqtitni li Zac Brown it-team principal stessa metta li nikwota Daniel is just not comfortable yet with the car. Kont ħasemmija qabedi, apparti li fl-opinjoni tiegħi, apparti li mhuwiex komdu mal-karozza, jaf ukoll li mhuwiex komdu mat-tim, ma' min għandu imexxi miegħu. Pereżempju, m'għandux komunikazzjoni tajba mill-inġiniera tiegħu. U bekk is-setup jaf ma tkunx tajba lieh. Forsi. Issa jaf qed imur naqra over, però jista' jkun għal fatt li l-McLaren huwa tim Ingliż ħajfavorixxi lil Lando Norris peress li huma tim Ingliż u qed jaraw żagħżugħ Ingliż isuq aħjar minn Ricciardo, hemm ċans mhijiex skuża għal prestazzjoni diżappuntanti dan Ricciardo, però naħseb dak il-fatt jaf jaffettwa il-moral ta' Ricciardo li qed jara li sieħbu jiddomina kontrih u t-tim jitlef l-interess fih. U anke l-fiduċja tista' tgħid. Eżatt. Jiena ifhem ma naqbilx miegħek Wayne li il-fatt li għax tim Ingliż jista' jkun qed jiffavorixxi iżjed lil Norris. Jiena personalment nemmen illi t-tim qiegħed jagħti input li tnejn li huma indaqs. Issa mbagħad hekk it-trakka
Ovvjament, bħalma dejjem ngħidu hija l-imħallef suprem, biss Andrew, il-kommenti tiegħek fuq id-dikjarazzjoni ta' Qabel, parentesi żgħira qabel ma ngħid fuq dak li qal Zach Brown, fil-kampjonat palissa actually Lando Norris għandu 64 punt, waqt li Ricciardo għandu 17, biss xorta juri kemm hemm distak kbir bejn daw iż-żewġ sewwieqa. Imma qed ħalli tkun eżatta. Ara, l-ewwel darba li da metta naħseb fis-sena f'Kamilu magħhom li Ricciardo ma kienx qed tirnexxi daqs kif xtaqu. Ovvja. Ukoll naħseb irridu nammettu wkoll minkejja l-prestazzjonijiet diżappuntanti ta' Ricciardo dis-sena illi l-McLaren għalija kienu diżappunt bħala karozza. Dis-sena naħseb kulħadd stenna li għalmenu ikunu b'mod ċar ħafna, ir-raba l-aħjar tim jekk mhux jisfida għal-ħajm għal it-tielet l-aħjar jisfida jekk mhux bil-forsi jikseb it-tielet. 100% għandu. Minflok qed naraw lill-Alpin viċin tant tagħhom u b'ċans qawwi li jaqbżuhom fil-kampjonat tal-Kostrutturi, ġieda mal-Alfa Romeo, ġieda wkoll mal-Haas kultant. Jiena nemmen li bħalissa l-McLaren huwa kontra is-sitta, is-seba' karozza kif anki 6 jew 7 probabbli. ukoll fil-minalija fil-videos vlog li kont ħriġt wara l-Grand Prix ta' Silverstone. Però ħafna, 100%. rigward Anki tara l-ewwel testijiet ta' Barcellona, kulħadd kien qed jgħid il-McLaren se nkunu hemm, imma ma qtajniex il-karozza biex ma naqgħodux ekku id-dur mal-lewża. fil-verità sa punt. Impressjoni naħseb għandu jkun hemm ftit domanda dwar il-chief designer tal-karozza, James Key, li dan. L-ewwel karozza li falla hekk ma rridux ninsew li ilu mill-2019 Veru, veru wkoll. titjib pjuttost naħseb U nammettu wkoll li dis-sena l-ewwel sena. Xatli? Ricciardo parti naħseb il-weak link tat-team huwa l-istrateġisti kif rajna ħallew ħafna to be desired f'ċerta istanzi. Rigward jiena naħseb minn dawk il-kummenti li qal Zach Brown ukoll, jiena tieħu impressjoni anke id-demeanor tat-tim f'dawn l-aħħar ġimgħat li kieku t-tim jista' ħanajda kważi bomba hawnhekk, kieku jista' jeħles minnu fl-aħħar ta' dis-sena, jipprova jeħles minnu. Fuq se nitkellmu żjed tard. Issa Zach Brown kien qal xi ħaġa wkoll minn għalija dak iż-żmien f'dik l-intervista ma nafx qed tgħix inti li jeżistu ċerta isu ammetta li jeżistu ċerta mekkaniżmi biex da jitlaq. Jiġifieri inħallu għal parti tal-programm din. Nistgħu? Eżatt, jiġifieri dawk ħanajdu fuqhom imma da diġà hemm ċerta ftit. Di ħanajdlek anke jekk se jibqa' s-sena d-dieħla toħloq dubji u ejja nkunu onesti. Għandux raġun jew le Zach Brown u għandu punti validi ħafna qed jgħid il-verità fl-aħħar mill-aħħar li ħafna naħseb qed jgħidu, ħafna jistgħu jaraw fil-verità ma tantx hija xi statement li jien ma kontx inkun nista' ngħid. Qedtejn il-moral ta' Ricciardo hemm barra jaf le ukoll. Jiġifieri ir-relazzjoni diġà forsi ma kienx ottima. Ma nafx kemm tagħta spinta dik il-kumment laqqas. Jiġifieri hija evidenti li tista' tsejħilha disgwid bejn żewġ naħat. Le, fil-fatt minn hemmhekk ukoll ħanejdu hekk bdiddija triba sħiħa fil-padok biss qed nara wkoll xi kummenti li qed nupjaċir li nara minn għandkom is-segwaċi tal-programm u tal-paġna. Manuel Cardona, proset tal-programm, nsellimlek Manuel. Joseph Kalleja li qed jgħidilna naħseb li Lando Norris qed jieħu l-massimu mill-karozza u l-blendja tajjeb fit-tim. Ricciardo trid jifhem il-karozza u forsi x'inqadem motivat minħabba ir-riżultati baxxi li qed jikseb. Il-kummenti ta' Zach Brown fuqu m'għamlux ġid. Għandna wkoll il-Peter Borg
illi qed jgħidilna xi kultant qed nieħu l-impressjoni li l-McLaren qegħdin jaħdmu kontra Ricciardo apposta fl-istrateġiji biex jitlaq mit-tim, imma issa tassew qiegħed naħseb għalfejn se jagħmel sena oħra. Ma rridux ninsew li Norris qed jagħmel ir-raba' sena tiegħu mal-McLaren u għandu bond tassew tajjeb ma' Zac Brown u l-istaff. Kieku jekk Ricciardo ma rebaħx f'Monza is-sena li għaddiet, l-Awstraljan jitlaq diġà din is-sena. Proset tal-programm grazzi li ukoll Peter li lejla qed tissegwina. Insellem ukoll lil Joseph Munro, Steve Kassar u Daniel Manjon illi qegħdin ukoll isegwu il-programm tal-lejla. Hemm xi kummenti li m'iniex qed naqbel daqshekk magħhom jiena. Per eżempju, il-fatt illi Ricciardo kif qalilna Joseph għad irid jifhem il-karozza u xi naqra demotivat minħabba r-riżultati baxxi li qed jikseb. Però Joseph, naħseb illi wara 11 tellieqa irid ikollok naqra knowledge tas-setup, jien ma naħsibx li bejn tellieqa oħra Ricciardo qatta l-ħin tiegħu fil-farm li hemm fl-Awstralja jew inkella ġo bajja Monte Carlo jew l-Amerika. Fatt spiss naraw l-MTC ukoll il-kwartier ġenerali tal-McLaren Woking fejn ikun qiegħed jipprova simulator jew ukoll jitkellem mal-mekkaniċi fuq il-karozza. Lanqas naqbel mal-kumment ta' Peter li qegħdin jippruvaw jagħmlu strateġiji apposta lil Ricciardo kontra t-tim. Jekk niġu f'dan naħseb l-iktar wieħed illi tilef mill-istrateġiji din is-sena kien Norris illi f'Silverstone għalija seta' tilef anki podju meta daħlet dik is-safety car u kien hemm dik il-freċ qed nara l-Lando jxengel rasu. U iktar podium naħseb kienet ottimisti. Imma r-raba li għall-inqas nispiss seta' jispiċċa qabel Alonso. Ejja ngħidu qabel Alonso naqbel 100% hemmhekk. Ma nafx ġara biex daħluh meta daħluh. Somra. Daħluh tard, huma daħluh tard. Tard. Għaliex dik ifet fil-video, dikinhar, forsi lum qed ngħidha b'naqra iżjed kalma mhux b'dik ir-rabja li kont qed noħroġ biha qabel ftit sekondi wara t-tellieqa u nalla ma nagħmilx il-lives għax ma kontu taraw espressjonijiet naqra iżjed ikkoloriti dak il-ħin. Meta inti safety car tidħol is-safety car, is-sewwieq għandek iddaħlu mill-ewwel. U mhux iddum taħsibha x'se nagħmlu, mhux se nagħmlu u sa daħluh lep wara għandi kun lep wara li ħarġet. Lep wara. Lep wara kellu jidħol mill-ewwel. Mela Kif il-ħaddieħor. U kien hemm żbar strateġiku ieħor fil-Kanada meta daħlu tnejn fuq xulxin u id-double stack. 15 sekonda fil-pit stop Norris. Imma dik iktar milli forsi strateġika li hemm element tagħha wkoll. Operational. Xiġifieri laqas kien hemm it-tires hemmhekk. Mhux strateġija, dik iktar sempliċi operations biex actually l-execution tad-double stack forsi l-idea ma kienx din il-froġa tat-tires biss di tal-istrateġija marda kronika. Nibqa' nsemmi il-famużi eżempji ta' Sakir 2 meta Sainz daħal tard u l-McLaren tilfet rebħa u mbagħad hemmhekk kien ħareġ ukoll wieħed mill-iktar videos followed illi kellna fl-istorja ta' dil-paġna meta kont għamilt il-marċi funebri wara t-tellieqa u anki qed nara l-wejnu l-Android u ovvjament dan huwa parti wkoll mis-sabiħ tal-post race reactions illi intella jiena fejn hemmhekk ukoll inkun iżjed qed u għax għandna nafu kważi minn ġewwa u minn barra. Eżatt, nafu kien side out. Allura drajnik u nafu kif tagħmilhom dawn l-affarijiet. Eżattament. Anzi f'Monza ma anzi f'dikinhar ta' Monza l-istrateġiji kienu sew. Veru. Daħlu fil-pits kelli. U żguru. Ma konx nimmaġina l-videos kiku tliftu dik it-tellieqa. Kiku qegħdin offer kont tifhmuni mill-ewwel. Jiġifieri biss għaliex anke qegħdin niddevjaw naqra mis-suġġett. Baqgħu għaddejjin id-diatribi tellieqa wara tellieqa. Fil-fatt anki mbagħad Brown ħareġ ifakkar il-kulħadd illi Ricciardo għandu kuntratt sal-2023, Ricciardo qed jgħalilhom anki
I have my beautiful skin here f'intervista minnhom u li he's here to stay, ħafna polemiċi, ir-riżultati baqgħu ma ġewx għalkemm f'Baku Ricciardo ħal-punti kif anke ħal-punti ukoll Fl-Awstrija? fl-Awstrija, jiġifieri minn hawn jew minn hemm servit ftit dik il-wake-up call ta' Brown għalkemm xorta mhux biżżejjed Mux mod konvinċenti, per eżempju Silverstone, ħdej Lando Norris kien ma kien. Eżatt. Alright, Canada, asni kummentaw fuq kważi għax bil-mandra ta' double stack u kollox, Norris biċċa out of the picture kważi, ġifiri asna għamel comparison zura fuq għadik. Le, fil-fatt fil-Kanada kienet tellieqa oħra Mandra, eżatt, diżastruża għall-aħħar. Sakemm f'din l-aħħar ġimgħa ħanejdu hekk bdet daw komplu jiċċaqlqu l-affarijiet imma ħana fast forward issa. U immur għal-kummenti illi għadda Ricciardo matul din il-ġimgħa għal darbohra se joħorġu bl-Ingliż biex joħorġu b'mod testwali jekk kun hemm bżonn u mbagħad neqlibhom bil-Malti u l-kumment li għadda Ricciardo fuq Instagram matul il-ġurnata tal-bieraħ kienu dawn. There have been a lot of rumors around my future in Formula 1, but I want you to hear it from me. I am committed to McLaren until the end of next year and am not walking away from the sport. Appreciate it hasn't always been easy, but who wants easy? I'm working my ass off with the team to make improvements and get the car right back to the front where it belongs. I still want this more than ever. See you in Le Castellet, Daniel. U hawnhekk bażikament Danieli għalilna isma' jiena għadni motivat, jien irid nibqa' fl-isport u jien nixtieq illi nġib il-McLaren lura fejn jixirqilha. Jiġifieri Andrew issa ħanibda bik id-darba. Ir-rieda hemm qiegħda min-naħa tal-Awstraljan minkejja kollox u ninsab konvint li r-rieda hemm qiegħda. Nemmen tal hemm rieda, però faċli tajt ek statements u turi fuq it-trakka hemm storja oħra. Però jiena kont semmejt qabel l-impressjoni li ħadd anke minn kummenti ta' Zac Brown u nkun onesti l-ispekulazzjoni ta' dil-ġimgħa iktar kompli tisservi tirrinforza is-saħħa dal-punt illi kieku jistgħu jeħilsu minnu t-tim nazzarda ngħid faqqajt il-bomba jagħmlu kieku jistgħu jeħilsu minna fl-aħħar ta' minnu. L-option qiegħda favur Ricciardo però, Ekku, kont se ngħidlek u fatti qedlek kien f'dikinhar li qal il-kummenti fil-weekend tal-Monaco Grand Prix. Kien qal ukoll implika insomma li kien hemm mekkaniżmi li effettivament jistgħu li bihom iżew xi ħadd jistgħu iħassru l-kuntratt. Biss fil-waqt li jien minix avukatu ma rajtx il-kuntratt bajnejja, l-informazzjoni li għandna li n-nies għandhom hemm barra hija li l-option kif qed tajjeb inti Antonello huwa favur Ricciardo. Mela, issa jiena li hija l-ewwel net di oħra, mela tfisser da Ricciardo li hija b'dik l-statement l-ewwel net fisser jekk ma tridux iżommuni, okay, imma mhux se nitlaq jien minn jeddi u tridu tħallsuni il-bqija tal-kuntratt u xi ftemna you have to pay me off not to go. Però oħra, immur lura l-2020 hawnhekk, meta attwalment McLaren iffirmaw ir-Ricciardo. Għalija da meta ffirmaw kellu 31 sena. Għalfej tajtu 3 snin kuntratt meta in the first place meta Wanda mhux daqshekk żgħir fleta. Tu konta flet ħalsu paga mhux ħażin, jiġifieri mhux eżattament irħisa to get out of anyway, u trid setgħu fil-fema tiegħi faċilment itu
kontrat ta' sentej biss u l-għażla li jestendu b'sen oħra jekk l-affarijiet imorru sew biex jekk wara sentej vera jemnu ma tirnexxix, il-McLaren jistgħu joħorġu minna u jtelquh. Hekk tista' tgħid salbu lilhom infushom il-McLaren u fil-fatt Ricciardo oħra x'inċentiv għandu biex jitlaq mill-kuntratt li għandu mal-McLaren? Zero fil-verità. Ma tantx għandu, ejja nkunu onesti, it-tlet timijiet il-kbar, Mercedes, Ferrari u Red Bull, kollha għandhom is-sewwieqa deċiżi għas-sena d-dieħla, jiġifieri ma kien hemm l-ebda opening hemmhekk u kieku jien Ricciardo. Jekk it-tim ma jridnix, all right, ma tridunix, għażuni li għandkom it-tuni, x'inċentiv għandu biex jaċċetta reduced payoff tal-li telqu. Zero, jiġifieri ir-reazzjoni ta' Ricciardo li qal dawk il-kummenti sa punt ma kienux sorprendenti laqqas. U oħra semmejtilkom ta' 3 snin kuntratt, ta' tinsix li da kien għadu qed jiffirma mat-tim, ma tajtx kien ilu ġa sentej magħhom eżempju u biex jkollhom ftit ċertezza u stabbiltà li kienu wara li tipo jkun wera. Li għal-Formula 1 għandu 31 mhux daqshekk kbir, ma ninsewx li illum il-ġurnata u għandek anke ndaħħal il-wejna x'qed naraħ naqra kwid, fiha għandna sewwieqa illi ħajalqu 41-15 oħra u literalment they are at their peak. Suppost veru għandek punt dwar l-età. Mhux se nsemmu xejn, sewwieqa bħalma li saħansita debuttaw fil-Formula 1 ta' 31, qed nirreferi għal Damon Hill li dabet ta' 31 u Però naħseb huwa minnu. Ġifieri, ira ieħor. Dawk is-sewwieqa li qed tissemmint li idumulek l-isport sa wara 40 sena u ftit li każijiet. Dan l-aħħar snin ta' Ricciardo, però. Di ta' Ricciardo s-situazzjoni bħalissa ara, għas-sena d-dieħla se jibqa' naħseb. Irridu naraw se jiġri wara l-2023. Dik se nitkellmu fuq dal-waqt, wejn? Però jiena konfidenti li hemm se jibqa' s-sena d-dieħla. Kieku kellhom l-opportunità li jneħħuh il-McLaren issa, iva jneħħuh imma inċota titħallas l-kontratt għandu. Tidher li ħatkun għalja biex jineħħu il-kontratt issa. 10 kemm qed jaqra fis-sena, 10 miljuni fis-sena? Anke 15 hawn min qed jgħid bejn wieħed u 10 miljuni 15. Il-McLaren ma jistgħux jaffordjaw dak il-flus. U żgur, faddi kemm jitolbu għall-sponsors u jġibu dal-sponsorship deals. Kien hemm punt fejn kienu ħajxtuhom il-Porsche, sorry. Ekku, u żgur. Il-ftehim ma ntlaħax. L-isbar bħalma semma Andrew għalija, il-kontratt. Kellu kontratt ta' 3 snin, dan għandu xufier li għatma kien mat-tim, iffirmaw lu 3 snin ma l-ewwel paga għolja ħafna, ma tafx ċans biex jara xi sarraf ma' McLaren. Rajna xi sarraf ma' timijiet oħra u assumu li magħhom ħajkun b'dak il-level. Issa, kont ħasemmi xi ħaġa żgħira fuq Ricciardo jekk huwiex kbir fil-Formula 1 u xi ħaġa żgħira xi ma jiddevjaw fis-suġġett. Xufier ara normali jibda ikun fl-aħjar tiegħu bej isu 26-27 sena jisu fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri ta' wara 30 sena mhux qed ngħid għal kulħadd, mhux qed niġġeneralizza naqra, imma ta' wara 30 sena isek l-outright pace li kellek speċjalment nhar ta' sibt fil-provi so jibda jintilef bil-mod il-mod. U f'Ricciardo qed tidher għax nhar ta' sibt fil-provi li tkun sekonda wara sieħbet fl-istess karozza hija diżappunt. Inaċċettabbli suppost top team bħal mul McLaren, suppost. Oħra, l-ewwel kuntratt tagħti 3 snin. Kieku kien forsi Hamilton
jew Max Verstappen nifhimha li ttieħ 3 snin għax da proven li in any car they'll get the maximum out of it more often than not. Ricciardo tista' tħares lej żmienu fir-Red Bull probably kienet jagħmilha ġimgħa wara ġimgħa b'dik il-konsistenza bħalma kienet jagħmel Max Verstappen? Probabbli le, jiġifieri setgħu għadu naqra iktar attenti li jikkommettu għal 3 Però snin. Max Verstappen fi żmien Riccardo ta' kien ma' Riccardo ma kienx konsistenti bħalma kienu llum. Veru. Tajjeb ukoll. ngħidu. kollu inċidenti. Fl-2018 Issa kellu protesta diversi Ferrari għafu inċidenti ħaġa. fil-fatt fil-bidu tal-istaġun. Jiġifieri Riccardo jiena għadni mbella kif qed ibati daqshekk mal-McLaren għax huwa xufier ta' Ukoll talent anke jien. tajjeb ħafna. Talent enormi. Le, darebaħ it-tlielaq meritament. Monaco, tiġi nifmuki Monaco l-2016 kontra il-Mercedes ta' dik is-sena li hija waħda mill-aqwa karozza. Ma kienx rebaħa Le, ma rebaħiex. all right. Imma kellu jirbaħa. U żgur. U tilifa barra mill-kontroll tiegħu. Ekku, 100%. Jiġifieri, jibqa' jtimbella, u saċer. Nammetti li ma pretendejx ifalli hekk, Ricciardo. Jiġifieri forsi il-McLaren ma stennox li bati daqshekk allura taħħu 3 snin li looking back in that deċiżjoni. Però fil-verità ta' 3 snin, kemm hemm li jagħtuhom 3 snin mill-ewwel? Jien Ħafna 3 snin drabi. kontenti jibdu ta' Jien ħadd Carlos Sainz ħares lih mal-Ferrari tawh sentej biex juri li jsarraf u issa reġgħu ġeddu ħal sentej. Sergio Perez ma' Red Bull l-ewwel sena estendew ilu b'sena oħra, issa għandu sentej oħra minn barra ovvjament din is-sena. Alright, li vera ta' 3 snin ħamur ftit lura fi żmien Hamilton meta mar Mercedes. Imma, alright, Hamilton kien champion ta' dinja, ma kienx daqshekk kbir fl-età jiġifieri fil-verità jekk vera l-proġett tal-Mercedes ma ħadmitx, għax kif nafu Hamilton ħa gamble kbira għal dak iż-żmien. Kien hemm effettivament kien hemm il-ħin on his side, imma fil-verità ituhom sentej, ħafna drabi saru sentej, u mbagħad alright forsi inkella jekk mhux l-option favorit-tim jagħmlu klawżoli li jrid jilħaq is-sewwieq li huma raġonevoli biex ilaħħaqhom li forsi awtomatikament bihom jekk jilħaq ċertu tiri awtomatikament iġeddu ilu b'sena. Ġifieri jiena naħseb Ricciardo ma kellhomx bżonn ikunu daqshekk dik fuq it-3 snin, naħseb sentej. U bl-għażla ta' sena ma kienx taffettwa ħafna it-triq. Kienet tittihom McLaren dik l-għażla ta' triq barra li kieku ma rridx li kieku vera ma rnexxietx kif tista' tgħid rajna f'dis sena u nofs. Waqt li hekk jidher ċar issa dejjem skont l-informazzjoni li niġbor mill-qari u hekk għax jiena ma rajtx il-kuntratt bajnejja u raqqas minn xi avukat kif qed qabel. Evidentement mhix faċli għal McLaren biex ineħħuh bla ma jħallsuh bla ma tkun spiża enormi. Di tfakkarni fil-fatt fl-ewwel darba li Raikkonen kien telaq minn mal-Ferrari, kienu ħallsuh sena biex ma jtellaqx magħhom fl-2010 biex imbagħad kien mar Alonso magħhom. U fil-fatt Raikkonen ma kien mar mal-ebda tim ieħor. Kien mar jilgħab mar-rally. Kien mar jilgħab mar-rally. Però għaw ħafna li jissuġġerixxu, issa ma nafx il-numri eżatti, li qatt ma kien jaqbillu jmur ma' tim ieħor fil-Formula 1 bil-paga bil-payoff li kellu għabba l-Ferrari telquh. Mela, li kien ikollu jaċċetta inqas paga effettivament payoff kieku sab tim mill-ewwel. Fil-fatt hawnhekk għandna iżjed kummenti fuq din il-kwestjoni, parentesi żgħira li qed nagħmel qed tissemmu l-fatt li hemm il-buono xita u mhux buono xita li allegatament irridu jħallsu Ricciardo, se nagħmel parentesi żgħira hawnhekk qed tfakkarna ħafna fil-kwestjoni li hemm bħalissa bejn l-Inter u Alexis Sanchez, imma dik hija storja oħra li ħaniddiskutu
f'sede oħra mhux illum. Xi ftit messaġġi min-naħa tagħkom qabel ma nidħlu għall-argument li jmiss. Daniel Manjon, I don't think he will leave McLaren anytime soon. It seems that issues with the setup of the new engine and a streak of bad luck and lots of minor issues that compounded together makes it an issue. Apparentament skont Daniel hemm sensiela ta' sfortuni u issues oħra illi qed jippenalizzaw lil Ricciardo. Għalhekk se nsaqsi domandejn għal Daniel, allura dawn l-affarijiet ma jistgħu mhux qed jiġu lil Norris ukoll. Iżjed kummenti. Peter Borch qed inħoss li hemm sens ta' fixkla fit-tim, inħoss li hemm xi tip ta' passive aggressiveness bejn Lando, Ricciardo u Brown. Naħseb l-aħjar ħaġa huwa li jitlaq u jmur ma' tim ieħor jew jipprova l-Formula E mal-McLaren. Dik dan huwa l-argument li mis se niddiskutu kif naqraw dawn il-messaġġi. Kienet kakija li qed jiġi huwa sempliċi, il-McLaren qed jimmiraw lejn is-suq Amerikan, allura tiġi naturali li jkun hemm isewwieq ġo tim. Ricciardo qatt ma daħal fil-qalb tat-tim ma naqbilx magħha u naħseb li postu huwa ma' tim ieħor. Norris għalija huwa sewwieq tajjeb imma huwa overrated ukoll. Egen ma naqbilx ma' dan il-kumment, ma nafx intom fil-panel. Kien naqra l-aħħar messaġġ u mbagħad fuq it-tensjoni ħankellmek u mbagħad. Ħanaqra Kif lest il-kummenti. U mbagħad intikom il-mikrofonu ħalli twinwiġbu lil-segwaċi li qed isegwuna u mbagħad immorru għall-aħħar argument. Matthew Celia l-kriżi qiegħda fit-tim, is-sena l-oħra tilfu t-tielet post għax qalu li waqfu jiżviluppaw il-karozza biex jiffukaw fuq dis-sena. U s'issa ma rajna ebda prova ta' dan. Hemm bżonn li xafil mill-engineering crew tat-tim la jkollok karozza tikkompeti ma' ta' quddiem trid tevalwa s-sewwieqa. Pierre Kirkop qed jgħidilna illi I think the car doesn't suit him well, il-karozza ma qabditux. Wayne, ma nafx jekk tix tirrispondi lil xi ħadd minn dawn il-messaġġi li rċevejna. Mela, kont għan rispondi xaġa l-Peter li naħseb naqbel miegħu ta' passive aggressiveness. Meta rajna li Lando u il-Carlos Sainz l-istess team kien hemm tip ta' bond li mhux qed narawha ma' Daniel Ricciardo Lando Norris. Fil-bidu meta ffirmaw kol bdejt taw ħajmur tajjeb ma' xulxin, iżda Ma tantx tidher. Ma tantx tidher ġieli, pereżempju nara dawn il-videos dak il-kumment li kien qal Ricciardo meta kien hemm dik l-intervista bejn Lando Norris u Jenson Button. Meta daħal fuqhom Ricciardo u ma nafx kif ġid diskorsu qalu I will end you. Alright, fil-bidu qabel ma mal-McLaren jisom l-affarijiet kienu deru li ħajkollhom relazzjoni tajba dawn iż-żewġ sewwi. Iżda ma mhuwiex il-każ. Ġieli nara dawn il-videos li jitfgħu il-McLaren wara kull weekend. Li tidher ċari sa relazzjoni tagħha hija sfurzata minn naħa tat-tim ma jmorrux tajjeb bejnietom. U naħseb iktar kemm jibqa' mal-McLaren, iktar ħajja ħsara lilu nnifsu naħseb Ricciardo iktar ħajqa punt baxx, però issa naraw se jiġu għal 2023. Rigward Norris li ma rridx neqleb is-suġġett ħafna, però ma naqbilx ma kienet li Norris huwa xufier overrated għax qed jura il-karozza ma ħaqqix tieħu podju. U għurna xie jħu podju fil-mola, ġifiri każijiet bħal dawn. Evidentement, qed joħroġ l-aħjar mill-karozza. Ħafna iktar spiss milli le. Qed joħroġ l-aħjar u forsi anke naqra iżjed, forsi. Li rrid ngħid jien, di issa tal-tensjoni, probabbli li huwa għal-wejn huwa minnu, però jiena mmur lura wkoll meta affirmaw. L-ewwel nett kif qedna Zach Brown għara kemm kien ilu jridu Ricciardo mill-2018. U ħaduh qalu li ħajjoħduh fl-2020 għas-sena 2021. Daħal persuna oħra hemmhekk f'dak it-tim sa dak iż-żmien, Andreas Seidel, li ma kienx fl-2018 imma sa frattant kien ġie. Jiena personalment ħadd għadu ma kkonvinċini 100% li Andreas Seidel, hand on heart,
rridu Ricciardo fit-tim. Jiena nħoss li kien hemm element bej Zach Brown u Seidel illi ma nafx, ma toġobniex, infatti dal-aħħar jiena tinħoss illi qed naraw ħafna Zach Brown. Imma Seidel isu qasadu hemm kważi bil-kemm nisimgħu bih dal-aħħar sirna bir-rispett kollu. Saħħa li dil-ġimgħa kkummenta ftit fuq il-fatt u niġu fuq u ftit iktar tard fil-programm li Colton Herta sa f'Portimao u li mid-dera Seidel oġbu, ħanajdulu hekk. Infatti, u għan ġabdejt iġġel l-argument saniġijina, sewi illi Seidel allegatament trid fit-tim u li anki dil-ġimgħa issemma fost il-kandidati li jista' jingħaqad mat-tim u prattikament issa hawnhekk kull ma rġa sentenzi kollox iva li ma naqbilx forsi raġunej fil-qosor fuq din il-lista li ħanibdew nsemmu ta' kandidati, infakkarkom lista ta' kandidati li naħseb laqqas Maurizio Mosca ma kien isemmi fil-transfer market tal-futbol. Sewweq li Andreas Seidel allegatament trid fit-tim qabel ma firmajna l-Ricciardo kien Sebastian Vettel illi kien inħall mill-kontratt tal-Ferrari u jidher illi id-deputat mexxejk finħobb insejjaħlu jiena rrid il-Bastian iċ-ċinku fl-iskwadra. Jiena ħanajt l-opinjoni tiegħi hawnhekk. Le u le. Vettel is past his best, ma naħsibx li huwa sewwi adattat għal futur tal-McLaren. Ma nafx Andrew Wayne, intom l-opinjoni tagħkom x'inhija. Mela. Naħseb jkun ċar biżejjed. Ikunar minn Ricciardo bħalissa. Diffiċli. Però il-problema Vettel anke jekk vera joħdu ħas-sena d-dieħla u jiena xorta għadni nsostni li il-probabilità hija li Ricciardo jibqa' all things considered. He's not much more than a stopgap option. Għandu 35 sena. Kemm sejdum fil-Formula 1 iktar? Mhux sejdum lek ħafna iktar minn 4 snin, if you're lucky. U jiena nħoss laqgħet insemmu lilu, permetti li nieħu ftit opportunità u nsemmu ta' sewwieqa tal-Formula 1, il-driver market, li il-vibe li hemm li Vettel isu mhux se jibqa' fil-Formula 1 wara din is-sena. 100%. Jiena motivat, ma nafx kif il-BBC semmewh. Vettel iżjed moħħu fl-ixu ta' naħal u fl-ixu. Naħseb Vettel iktar jiet fil-Formula 1 mill-politika milli biex jisuq bħalissa, jiġifieri ma narax. U għax għandu l-kontratt mal Aston Martin bħalissa. Għax issa tiskadilu fl-aħħar ta' dis-sena. It-tim nkun onest l-Aston Martin disappunt enormi. Jiena rigward Sebastian Vettel naħseb tilef il-motivazzjoni lura fl-2018 meta tilef dak it-titlu bidieħ. Minn hemmhekk l-affarijiet bdew sejrin għall-ar, jiġifieri le. Ma tantx qaleb għall-aħjar. Ma kamix sens li mur mal-McLaren. Apparti kif qed jien huwa stopgap, mhux xi ħaġa li tajt tista' tibni medium term future bih, at best sentej ħajbqa' if he even stays that long. Ħamma għal sewi ieħor illi wkoll issemma li jista' jingħaqad fit-tim u li qiegħed fil-grid attwali ta' din is-sena. Alexander Albon, is-sewwieq tal-Williams attwali. Issa, mill-sewwieqa kollha li ħansemmu u l-semmew, jien qed nara illi jekk Ricciardo jottim jiddeċidu li jinħallu, il-da qed nara l-aħjar option jiena. U se nispjega għaliex ħabib tal-Lando Norris għandu esperjenza bħala top team u wkoll huwa sewwieq li naraħ li jista' jadatta tajjeb bħala second driver ta' Norris. Entu ħanibda bik darba. Jiena naħseb kieku vera Alex Albon kellu jmur ma' McLaren. Nassum ovvjament li Ricciardo kieku ma jibqax.
Jiena naħseb ikun għażla tajba, jiena li dis-sena l-prestazzjoni tiegħu mal-Williams kienu tajbin ħafna, jidher li nammettu li orajt it-teammate tiegħu Nicholas Latifi mhuwiex forsi l-aħjar sewi li qatt ħanaraw fil-Formula 1, jiġifieri forsi l-Paragon irridu noqogħdu ftit kawti, però naħseb jidher li integra ruħu tajjeb mat-team tal-Williams u jiena naħseb li bħala ottimizmu jintegra naħseb huwa option tajjeb. Kemm sejri jiena naħseb il-Williams jagħmlu minn kollox biex iżommu għas-sena d-dieħla. Dat-tim realistikament Latifi mhux sejb għas-sena d-dieħla jekk ir-rapporti huma għandhom jitwennu. Ma naħsibx li ħajkunu jridu jitilfu l-Albon ukoll li kif qed qabel kellu prestazzjonijiet tajbin dis-sena. Jiġifieri huwa option tajjeb, però fil-prattika kemm tiġri ftit diffiċli l-opinjoni umni tiegħi. Wayne x'taħseb? Wayne. Albon huwa xufier tajjeb, ma ngħidx li huwa xi xufier ta' barra minn hawn jew li għandu talent li jispikka mix-xufiera l-oħrajn iżda jkun replacement tajba Ricardo, ikun jistaħa ikun tipo ta' Alberto b'saħħtu għal Lando Norris. U għandu futur, għax mhux kbir fl-età. Eżatt, għandu futur. Actually, ikbar minn Norris, Alex Albon, fil-verità. Alexander Albon fil-fatt għandu 5 u. Lando Norris għandu żgħir ħafna għax Eżatt. fl-1999 ġifieri. Ekku, ħajja 23 dis-sena. Mela, imma huwa t-tielet sewwi illi għandna fil-karrellata tagħna u wieħed minn dawk is-sewwieqa illi l-mexxej Zac Brown ilu jgħajjad ħafna bih u diġà wkoll għamel xi testijiet mat-tim qed nirreferi għal sewwieq Messikan tal-McLaren Indy Patricio O'Ward illi sejjer mill-ftit li nsegwi indika jidher sejjer tajjeb ħafna. Diġà għamel xi testijiet mal-McLaren F1 ukoll. Brown il-mexxej qed jippuxja għal O'Ward anke minħabba s-suq Amerikan. Wayne. Jiena indikar ma tantx isegwi l-opinjoni tiegħi, però bħala marketing point of view għal McLaren tagħmel ħafna sens li jkollok sewwieq mill-Amerika ta' fuq. Jiġifieri minn dak il-lat bħala marketing tagħmel ħafna sens. Bħala abilità ma tantx nista' ngħidlek, però idealment l-opinjoni tiegħi aħjar ixaqilbu lejn xufier li jkun diġà b'esperjenza fil-Formula 1. Andrew. Jiena more or less bħal Wayne nara. Actually, veru su Amerikan, iżda da asu Amerikan pur, għax Messikan, pero għam l-aspet tal-indikar. Again, u di naħseb ħassemmi isem ieħor, u jekk mhux anke ieħor li huma fl-indikar, hemm li xu ta' kif ta' battaj. Hemm qabża. ħalli naqdu nintroduċuh mill-ewwel ħalli. Le, imma ħanajt. Għal-kollha. Għal-koll tinħerta. Eżatt. Hemm qabża bejn l-indikar u l-Formula 1 enormi u daw mhumiex provi fil-Formula 1. Jiġifieri daw kollha fihom dik ir-riskju u naħseb xaħat iktar esperjenzat fil-Formula 1 jew anke forsi ħar-rotta tal-Formula 2 u tipo iktar qed jimmira b'mod ovvju ħafna lejn il-Formula 1 għax naħseb jiena kif nara jiena l-indikar ma naraħiex stepping stone għal-Formula 1 palma u għal-Formula 2 u mbagħad ovvjament meta jkunu iżgħar il-Formula 3 biex tikkonvinċi. Li mill-indikar għamlu l-qabża l-Formula 1, se nsemmi li anki kienu suċċess. Jacques Villeneuve u Juan Pablo Montoya. Granted, però huma tnejn minn 100 fis-sens. Ma kemm għamil l-indikar jagħmlu qabża l-Formula 1 għandu. Imma dak kull punt l-indikar mhuwiex dak it-tip ta' serje fej ħafna minnhom ikollhom dik l-ambizzjoni għal Formula 1, ftit huma li jkollhom ħafna tantu hekk issa qed naraw hekk sewwieqa tal-Formula 1 bħal Marcus Ericsson u Romain Grosjean li imorru għall-indikar wara li fil-Formula 1
nsejħi lajek jagħmlu żmienhom jiġifieri minn dak l-aspett. Naseb hemm dik. Oħra però hija kwestjoni. Kemm Pato Award ma jidher li probabbli kollu probabilità ikbar favorih minn Colton Herta. Is-super license. L-IndyCar għandha limitazzjoni kbira minn din l-aspett li ma tantx tagħti ħafna punti għas super license. Issa, Pato Award palissa għandu minna hija spiċċa ir-raba fl-2020 u t-tielet is-sena l-oħra fl-IndyCar b'dawk iż-żewġ staġunijiet ħa total ta' 30 punt ta' super license. Issa dis-sena fil-klassifika jidher li qiegħed il-ħames. Jiġifieri u dik minna hija tik 8 punti. U inti biex titħol fil-Formula 1 trid almenu 40 fuq medda ta' 3 snin. Jiġifieri biex ngħidu kollox, mhix ċertezza, qasi ċertezza Pato Award li jikseb is-super license. Jiġifieri hemm l-iżu ta' super license u mingħajra Ma tistax m'intix ħadd tidħol. Colton Herta għandu problema ikbar fil-fema tiegħi huwa iktar mela fl-2020 spiċċa tielet fl-IndyCar. U s-sena l-oħra ma nafx eżatt fejn spiċċa, però kiseb 8 punti ta' naħseb spiċċa l-ħames fl-IndyCar. Għandu 28 punt. Dis-sena fil-kampjonat mill-li ċekkjajt għax għamilt riċerka qabel ma tħallna, qiegħed xi 10 post fil-kampjonat, mhux ħaddih ħafna punti. Baħ xi xi punt għandu jkun. Jiġifieri da Herta super license tidher ibsa ħafna li u oħra ejja ngħidu ma jidħolx għas-sena d-dieħla u jkun qed jimmira l-2024. U ħajitlef is-sena tal-2020. Jitlef 20 punt bis-super license biha dik. Jiġifieri hu ħajkollu l-pressjoni biex is-sena d-dieħla kważi jirbaħ il-kampjonat forsi jiġi t-tieni. Għax l-IndyCar ma tantx tagħti. Jiena għalija jekk vera xi ħadd veru qed immira l-Formula 1, illum il-ġurnata kif in is-super license kważi impossibbli ma tagħmilx il-Formula 2. Li hemm sewwieq tal-IndyCar u til-ġimgħa kien hemm ħafna tpatbit ma nafx kemm smajtu biha. Alex Palou, wieħed Spanjol, li da mid-dera naqqat mal-McLaren Group. Ejva, però jidher li hemm dispute mat-tim li qiegħed miegħu issa bħalissa Chip Ganassi jisimhom huma qed jallegaw li għandu kuntratt tas-sena d-dieħla u McLaren implikaw li huma setgħu joħdu, jiġifieri dik diġà ħadd tkun Messi. Imma kien iċ-champion tal-IndyCar sena oħra, jiġifieri hu għandu l-punti għas-super license kieku, żgur b'garanzija jekk vera jridu xi ħadd minn dawk l-inħawi mill-IndyCar, jiġifieri minn daqshekk l-IndyCar mhux tal-li hemm il-kwistjoni ta' qabża għall-Formula 1 skill set u x'naf jien, imma anke is-super license mhix faċli tiksibha bl-IndyCar waħedha. Mill-kustjoni, apparti il-kustjoni qed insemmu ta' Palou biex anki naqbes ukoll issa fuq Herta huwa sewwieq Amerikan, dak li allega apparentement il-mexxej Zac Brown irid fit-tim. Dil-ġimgħa kellu testijiet f'Portimao fejn jidher li mar mhux ħażin. Herta stess qal jiena lesta l-Formula 1, jiġifieri jiena nqisu mal-kandidati, ma naħsibx li huwa l-kandidat ideali, però għattim tal-McLaren għandu ftit favorih, però laqqas lil Norris ma rajtu kandidat ideali, għax kienet l-ewwel il-Norris inti ħsena driver u mbagħad intellaw fl-20. Fortunatament għal-ilna ħalqna. Hemm żewġ affarijiet l-ewwel net, oret Colton Herta li għandu ftit favorih. Kull ma għandu 22 sena, jiġifieri mhix tard wis għal-Formula 1. U dik, Lando Norris naħseb nifmek x'inti tajt li forsi kellu bżonn sena oħra, u fil-verità meta tieħu xi ħadd li ma mhux ġa fil-Formula 1, dejjem se tieħu naqra riskju. Però Lando Norris kien impressjona ħafna fil-Formula 2 fl-2018. Kien impressjona ħafna. U McLaren tinsix fejn kienu dak iż-żmien. Kienu ma kienux qegħdin tajbin ħafna, kienu at best midfield. Jiġifieri fil-verità
ir-riskju li ħadu b'Norris might as well ħaduha. Van Dorn kien out of contract anyway, ma kienx spikkata barra minn hawn. Kienet opportunità li Zach Brown ikollu żewġ sewwieqa Ġodda? mit-tim tiegħu li ma kienx isu wiretu bil-Malti. Kien telaq bujer mit-tim dak iż-żmien, jiġifieri naħseb kienet riskju. Kien riskju Norris, imma tipo jekk mhux issa meta se toħodha u oħra jaf tagħmel sena oħra Formula 2 kultant. Di għalija qed narawha b'Teo Pourchaire dis-sena. Ikollok ħafna stennija biex tmur tajjeb f'dik it-tieni sena, speċjalment jekk xaħat bħal xaħat bħal Lando Norris li kien impressjona fl-ewwel sena. Hemm ħafna iktar stennija li fit-tieni sena tmur tajjeb u forsi mhux kulħadd timur tajjeb. Allura kienet worth it il-gamble ta' Norris u konna nafu li kellu l-potenzjal minn kien isegwi il-Formula 2 anke forsi kien jaqra fuq u kienet ovvja li kellu t-talent, u ir-riskju ħadet il-frott tagħha. Tkellimna fuq il-Formula 2, din il-ġimgħa wkoll hemm kandidat ieħor li s'ser nitkellmu fuqu. Rajna l-ex sewwieq ta' Red Bull l-Awstraljan Mark Webber din il-ġimgħa skont il-ġurnalist Ted Kravitz ta' Sky F1 li kien fil-garax tal-McLaren li rali l-Mark Webber fil-paddock tal-McLaren skużawni biex forsi ikun jarax possibilità hemm illi ċ-champion renjanti tal-Formula 2 Oscar Piastri jieħu postu fil-Formula 1 fit-tim tal-McLaren is-sena d-dieħla. Tajb ngħidu wkoll illi Piastri huwa proprjetà tal-Alpine, l-Alpine ser jikkonfermaw sew lil Fernando Alonso u sew l-Esteban Ocon. Għal daqstant, ovvjament, il-Piastri b'xi mod iridu jsibuhlu siġġu. Hemm it-tim tal-Williams ukoll involut fil-ċans li jieħu s-servizzi ta' Piastri minn flok Latifi. Jien personalment joġobna ħafna bħala sewwi għandu talent enormi il-fatt li għalija jem u barra mill-Formula 1 din is-sena u hemm sewwi f'dan l-isport illi ma ħaqhomx post hemmhekk u qed nirreferi għaż-żewġ Kanadiżi li hemm dawk u m'hemmx Piastri għalija huwa skandlu kbir. Jiġifieri u fil-fema tiegħi jekk jitlaq Ricciardo se ngħidha b'wiċċi minn quddiem lil dan irrid fit-tim tal-McLaren. Wayne Piastri tarah jiffitja mat-tim? Jiffitja mat-tim iva, il-kwistjoni jekk hux l-Alpin se jħalluh mur mal-McLaren. Ekku. Li fl-opinjoni tiegħi ma naħsibx għax ħajatu is-sewwieq żagħżugħ tagħhom lil tim rivali. Għalija Piastri sa diħla postu mal-Williams flok Nicolas Latifi. Jiġifieri sfortunatament għalkemm ikun fit-tajba mal-McLaren nara ma tantx nara realistika. Ħalli insemmi sewwieq ieħor illi jiena nemmen illi kont nemmen il kien se jkun the next McLaren driver imma iffirma mat-tim attwali tiegħu u ovvjament issa rridu naraw se jiġri biss żgur mhux forsi għandu nitolbu anke żżomm fil-qosor illi Pierre Gasly ma nara huwa sewwieq illi possibilment jista' wkoll jingħaqad b'xi mod jinħall mill-kuntratt li għandu mar-Red Bull biex jidħol mal-McLaren. Narah the next McLaren driver il-Gasly. Hemm il-futur Gasly mal-McLaren ma jidher li għas-sena d-dieħla L-sena d-dieħla konfermat mal-Alfa. Għal-2024 naħseb il-driver market għal-2020 ħajkun ħafna iktar naħseb miftuħ u b'options għal kandidati għal dik is-sena milli qiegħda l-sena. Semmejt Piastri qabel u tajjeb ħafna, kapaċi ħafna l-Formula 1, però hemm ħafna aspetti. L-Alpin kif qal Wayne m'għandhomx inċentiv iħallu mar-rivali. U anke għal-McLaren mhux se tieħu l-Piastri
on esempi, oret ħattu, trid tkun attent biex tieħdu għal sena, on loan, u daw l-Alpina għandhom il-kontroll. Le. Ħataħdem kontrik, u realistikament hekk ħajamlu. Jekk jittieħed Kella. trid jinħall bħal ma nħall l-album. Ekku, jew palma nħall ġu mal-Alfa Romeo. Ġu kien mal-Alpin fil-fatt dak oriġinarjament u nħall mill-kuntratt biex ikun jista' jmur mal-Alfa Romeo bla mal-Alpin għandhom kontroll fuqu. Jiġifieri fil-verità hija kwistjoni ta' jew l-Alpin iħalluh jitlaq l-Oscar Piastri u hawn min jgħid li jekk ma jsibulux post sa ċertu data ikun liberu biex isib postu jekk irid. Għandu l-Mark Webber li clearly qed jagħmel il-lobbying għalih kif qed tajjeb ħafna inti imma ovvja jekk l-Alpin vera jridu jżommuh mhux se jħalluh imur mal-McLaren m'hemm l-ebda interess li tagħmel hekk. Mela, l-aħħar domanda biex ukoll nagħlqu il-video tal-lum u biex ukoll nerġgħu niġu lura għas-suġġett oriġinali. Fl-aħħar mill-aħħar, taħsbu illi Daniel Ricciardo se jkun is-sewwieq tal-McLaren għas-sena 2023 fil-qosor għax wasalna biex niskadu. Jibdendru Wayne u mbagħad nagħlaq jien. Naħseb jiena minkejja li forsi hemm ċerta rida mill-McLaren biex iħalluh, jiena qed nara l-ispiża hija għolja kbira biex tneħħih u m'hemmx kandidat ovvju, jiġifieri jiena xorta bħalissa bl-informazzjoni kollha li għandi qudiemi ta' dik illi jibqa' hemm mas-sena d-dieħla, l-opinjoni personali tiegħi. U mbagħad jaraw fl-aħħar tas-sena d-dieħla meta jiskadilu l-kuntratt. Wayne. Jien naqbel Mandru għalkemm il-prestazzjonijiet tiegħu kienu ferm diżappuntanti ma tgħidx li huwa xufier bħali mu qed jagħmel xejn tajjeb, jiġifieri mhux worth it li tħallaslu l-paga tas-sena d-dieħla l-ispiża tiġi wisqola. U ġieli jaf tkun anke ola milli kieku żommu. Eżatt, Ġieli hemm kundizzjonijiet li jfissru li tkun ola mhux mill-paga, tkun ola mill-paga kieku li żommu. Eżatt, jiġifieri fl-2023 hija deċiżjoni loġika li jżommuh lill-McLaren. Jiena ħammur naqra kontra l-kurrent d-darba. Ħalli ngħid illi l-loġika tgħidlek u jien nispera li l-affarijiet jitranġaw biex Ricciardo is-sena d-dieħla jibqa' fit-tim u jonora l-kuntratt kif suppost għandu jkun u kif nemmen li għandu jkun fl-aħħar mill-aħħar. Il-biża tiegħi hija din, jekk il-wirjiet jibqgħu deludenti, qed nibża illi b'xi mod Danieli jinħall u jiġi sewwieq ieħor illi irridu naraw min se jkun, imma fuq hekk min issa nisbilanċja ruħi ejja ngħidu illi f'Marzu 23 nemmen illi fl-aħħar mill-aħħar xorta se nibqgħu b'Lando u b'Danieli. Nisperaw illi il-wirjiet ta' Ricciardo b'xi mod jitranġaw, nisperaw li l-McLaren ukoll jissolvew dawn il-problemi u dat diżastri li għandna għaliex ovvjament bħala partitarju tal-McLaren finalment nixtieq li nara t-tim tiegħi iżjed il fuq mhux f'dan id-diżastri u ħassijiet jaqbżuna u Alpin li għatawna, eċetera, eċetera. Biss dak il-iżvilupp fuq il-karozza waqaf għal dis-sena wkoll. Staremo vedere kif jgħidu. Il-ħaġa hija di, hemm spiża enormi biex neħil Ricciardo u l-options konkreti kollha għandhom l-isfidi tagħhom. Jiġifieri fil-waqt li forsi hemm ir-rieda biex jitilquh kemm attwalment jistgħu jagħmluha. Given l-ispiża li probabbli se tkun involuta u li l-options kollha għandhom id-dibattiti tagħhom kif diskutejna qabel, it-tieni nifhem illi ma tantx hemm triq oħra li
jibqaw flimkien sakemm Ricciardo ma jiddeċidix li jitlaqu li ma jidirx se jkun il-każ. Le, ma nemminx jina. Mela, grazzi il-Andrew u l-Wayne li l-lejla u kol għamilna diskussjoni tajba ħafna fuq il-krizi Daniel Ricciardo. Grazzi lilkom li segwejtuna l-lum, kellna diversi views, kellna diversi kummenti, ħadna ħafna u kol pjaċir li anki jintom interaġiċċejtu maħna. Jekk forsi qed taraw il-programm minn issa minn għaw daqs nofsi oħra, dan se jkun disponibli wkoll fl-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn hemmhekk ukoll hemm id-diversi kummenti ta' wara tlieq, kummenti ta' wara l-lob tal-Inter, il-programmi kollha mis-sensiela l-intervista li se terġa' tibda fl-4 ta' Awwissu jekk ma jinqala xejn għal daqstant nistennewkom għal iżjed programmi, iżjed temi u iżjed diskussjonijiet. U inħedġukom xukol tkomplu segwu il-medja kollha tal-Kamra Sportiva għal iżjed affarijiet, iżjed aħbarijiet, iżjed videos, iżjed programmi, iżjed video renser konna diversi novitajiet ukoll għall-istaġun li ġej għal daqstant segwuna. Jiena l-appuntamenti għaj ma'kom ser ikun għal nhar is-sibt li ġej fil-11:15 wara l-logħba Inter Monaco fejn hemmhekk ser nitkellmu naqa' fuq il-partita it-tieni logħba ta' ħbiberija li t-tim ta' Simone Inzaghi għamel. Ovvjament jekk inħossu l-bżonn li noħorġu b'xi video straordinarju ieħor bħal ħriġna l-lejla dan se jkun il-każ. Mill-bqija jiena Antonello Bela nirringrazzjakom tal-lejla kontu magħna, ħodu ħsieb u sakemm nerġgħu niltaqgħu il-lejl it-tajjeb.